Suktaw fil-ħidma mbirka jibqa' demkom jiġri sħun, setqu talbkom, qawwu qalbkom, tagħna r-rebħa terġa' tkun. B'dan l-innu temm l-aħħar diskors tiegħu qabel elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista tas-Sibt li ġie il-co-pilot ta' Joseph Muscat, Chris Fearn, hekk kif silet il-vers ta' Manuel Paċ mill-innu tal-Partit Laburista. L-attività ta' Chris Fearn saret waqt riċeviment f'dik li kienet l-aħħar avveniment tal-kampanja, avvenimenti li l-jom il-medja qatt ma kienet mistiedna u ma tħallejniex nidħlu. Warda kollu li għadda minnu pajjiżna, deputat Prim Ministru għal darba 2-3 ftaħar li hu gburi li kien spalla ma' Joseph Muscat. U gburi fuq kollox, għax matul dawn 12 sena mill-bidunet jiena kont hemm ma' Joseph Muscat, meta kien qed jitfi għal mexxej, meta kien fl-oppożizzjoni u f'dawn is-7 snin fil-gvern miegħu spalla ma' spalla. U f'dawn l-aħħar kważi 3 snin bħala deputat Prim Ministru, bħala deputat mexxej, kuljum naħdem spalla ma' Joseph Muscat. U fuq kollox, gburi b'Joseph Muscat. Wara l-allegazzjonijiet u l-ilmenti formali li ressaq il-kandidat liħor għat-mexxija Robert Abela brabta ma' tbabis fl-elezzjoni tal-leadership, Chris Fearn infexxi faħħar il-Kummissjoni Elettorali u l-istrutturi tal-Partit Laburista li ma tawx raġun lil Robert Abela. Irrid nirringrazzja lill-Partit Laburista, lill-Eżekuttiv illi tant ħadem biex din l-elezzjoni tiġri b'mod ordnat, lill-Administration tal-Partit illi ħaddu deċiżjonijiet importanti u l-Kummissjoni Elettorali illi jiena nesprimi fiduċja sħiħa fiha lil-nies bħal Din Healey, bħal Joe Falzon u t-tim tagħhom illi jaħdmu bla qiegħda b'mod volontarju għax iħobbu lill-partit tagħna. Lil dawn in-nies irridu nirringrazzjawhom u narfu l-ħidma tagħhom. F'diskors li matulu għamel eloġju fuq il-mexxejja passati tal-Partit Laburista, Chris Fearn der euforiku, speċjalment dwar li fl-aħħar jiem surveys konsekuttivi u rew li l-Partit Laburista naqqas fl-appoġġ. Ħalli meta immorru għall-elezzjoni tal-2022 inkunu għoċċa, inkunu pon wieħed u nerpu l-elezzjoni ħalli nagħmlu 5 snin oħra imbexxu dal-pajjiż. Chris Fearn iżda spiċċa jammetti li wara 7 snin ta' gvern Laburista baqa' ħafna problemi soċjali li ma ġewx indirizzati minn Joseph Muscat. Ma rridux nies illi jsibu diffikultà għax ma jistgħux iħallsu l-kera. Ma rridux nies illi jsibu diffikultà għax ma jistgħux isibu ġob. Ma rridux nies illi jsibu diffikultà għax ikunu morda u ma jistgħux jixtru l-mediċini. Ma rridux nies illi għax ikunu pensjonanti wara li jagħmlu ħajjithom jaħdmu jispiċċaw laqqas għandhom flus biex jixtru legal lin-nepotijiet tagħhom. Intant qabel id-diskors ta' Chris Fearn saru n-numru ta' testimonjanzi dwar il-Ministru tas-Saħħa fosthom ta' impjegat tal-istess Ministeru Franz Girxi, ex-Senatur tal-Orizzont, li spiċċa jammetti li l-pajjiż jinsab f'maltempata. Ma neħbewx wara subajna, ninsabu f'maltempata. Kemm fuq livell u xenarju lokali kif ukoll fuq xenarju internazzjonali. Testimonjanza oħra waslet minn is-Sindku tal-Imtarfa Daniel Attart li sa ftit żmien ilu kien jassisti lil Konrad Mizzi u għamel diskors kollu botti lejn Robert Abela. Nifhem illi l-partit tagħna ma jistax jgħaddi minn qasm oħra. Nifhem illi ma nistgħux nirrepetu l-iżbalji tal-passat għax l-interess tal-partit dejjem jiġi qabel l-interess personali tagħna.